Ġanna wasalna għal-konfront kontra Birkir Kara, tim li nsab fit-tielet post. Il-kummenti tiegħek qabel dan il-konfront. Mela, Birkir Kara kulħadd jaf li huwa tim qawwi. Ovvjament naħseb li aħna m'għandniex għal fejn niddejqu minnhom. Volirina ottimist għal din l-logħba. Jalla nistgħu nibqgħu seba' punti minn fuq, fuq kulħadd. Għalija personali bħala goler. Hija logħba li ddejjaqni għax kif nista' nispjega, jiena ma tantx mal-Birkir Kara huma dejjem jibqgħu lura. Huma tajbin ħafna fuq l-attakk li bqija. Nawgura li nistgħu nerfa' din l-logħba.